Ir-Radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insejmelkom. Fil-programm dal-lum sa nkomplu fejn waqafna l-ġimgħa l-oħra tiftakru konna nitkellmu għafin Skarabot, smajna programm interessanti ta' recording ta' għana li sar xi ħanut u l-lum ukoll ħanisimgħu l-istess, imma programm differenti. Natik merba, Vince. Lilek ukoll, George. Għajdinna f'dan il-programm xi kemm ilek li ħanisimgħu, xi kemm ilek li għamiltu. Duha minnieh is-sena l-oħra. Sewa. Fejn sar? F'April Relax Bar. Sewa ġiet ngħidu s-sena 2000 tajjeb, sewa da fejn jiġi dal-ħanut. Raħal ġdejt. Raħal ġdejt sewa. Fejn tal-Marzovej. Iva sewa. U Kont itnanni ma' Ġowi. ġew Grek ta' Raħal ġdid. Ta' Raħal ġdejt. Sewa. U l-furkat bidi għanni mal-budaj ta' Siġġiewi. Steve Chantar mal-budaj ta' Siġġiewi. U min qed idoq ilkom għidilna? Issa kien idoq Steve Chantar, is-sigar u George, u duk ta' Ħażabbur. Għal-karnu ta' Ħażabbur. Sewa. U tiftakar fuq iġbattu hekk bħala suġġett jew? Jienu ġewi niftakar li daħal dik l-orja hekk u attakkajtu mill-ewwel jien. L-oħrajn tiftakar jista' jkun? U ma niftakar. Ma ġej. Għana ħanisimgħu u ndinaw mbagħad fuq ix qegħdin tannu. Johnny!
There
mossa mill-lejl u ħalli iktar ma naħsebx.
għax mallit fajtu għajt miegħu u issa titla ma tistax. Mela, emmek ikonna nagħlqu il-programm għal-kemm għadu għaddej, ma interessanti il-mod kif żvolġa s-suġġett bej l-ewwel par fi kien hemm Vince u t-tieni par. Jiena nirringrazzjak Vince u nittamaw il-ġimgħa d-dieħla nkunu nistgħu nagħlqu dan il-programm u nisimgħu xi ħaġa oħra. Nirringrazzjakom. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.